F'diskors fil-Parlament ta' madwar nofsija l-Prim Ministru Roberta Bela infex f'attakk partiġjan wara liħor, iżda surrealment fl-ebda ħin ma qal li se jfittex lil Stewart għall 400 miljun euro li sena lil poplu Malti u Awċi. Anzi saħansitra qal li mhux veru lil poplu instera 400 miljun euro. Propju ftit sigħat wara d-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell fil-każ tal-isptarijiet fejn instabet kollużjoni bejn il-Gvern Vitals u Stewart kontra l-interess nazzjonali, il-Prim Ministru Bela reġa' defenda l-kumpanija Stewart u attakka l-qrati. Waqt id-diskors tiegħu Roberta Bela qal li ta' Stewart għamlu xogħol b'serjetà kbira, iżda ftit mumenti wara huwa biddel id-diska u qal li naqsu minn investiment infrastrutturali. Servizzi bdiet turi li ridet tagħmilhom ċerta serjetà. U mhux is-servizz mediku l-iktar għall-investiment infrastrutturali. Għall-investiment infrastrutturali li naqsu milli jagħmlu. Apparti minn hekk Roberta Bela sostna għal diversi drabi li l-isptarijiet ħaduhom huma xi ħaġa li mhix minnha, dan hekk kif l-isptarijiet ingħataw lura lil poplu wara l-kawża li rebaħ id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u li l-Gvern ħal kontroll tal-isptarijiet taħt idejh wara li f'Marzu ta' Stewart telqu minn pajjiżna. Bejn ġara quddiem l-ewwel qorti għal ġara llum mhux se jiġri għada huwa kollu irrispettiv mid-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell tal-lum għaliex huwa kollu il-fatt li l-isptarijiet ġew lura f'idejna kollu bid-deċiżjoni tal-controlled step-in illi. Matul id-diskors tiegħu Roberta Bela kompla jdur mal-lewża f'kuntratt li fi kliem sempliċi kien fraudolenti u allura dan id-diskors juri b'mod l-aktar ċar li l-Gvern ta' Roberta Bela ma kienx u għadu mhux qed jaħdem fl-interess nazzjonali.